George Cross, ma semmejni xejn hawnhekk. L-iktar wieħed li jiddibatti miegħi huwa ħabib tiegħi, m'hemmx għalfejn insemmih bismu ma ħabib kbir tiegħi. Imma għaliex qalbu taħarqu daqshekk li George Cross ma nneħħux minn fuq il-bandiera. Għax għandu passaport Ingliż ukoll. Ġifieri, jekk għandek passaport Ingliż u passaport Malti, bravu, proset, jien nixtieq ikollu xi 5 passaporti ma jimpurtax. Għalkemm fl-Ewropa llum kollha jiswew. Imma l-Ingilterra ħarġet bil-Brexit, għamlet l-ikbar ċuċata li se qatt tagħmel wara dak l-imperu kollu. Nibqgħu fuq il-George Cross. Sewwa. Inti tal-fema li l-George Cross m'għandux ikun fuq il-bandiera Malti. M'għandux ikun fuq il-bandiera. Jiena naqbel li l-George Cross li tawna kien ħaqna. Ħanibdew minn hemm. Kien ħaqna u għall-inqas tawna xi ħaġa. Ħallija u hawn ngħidu jiena li l-belt awturi Ingliżi stess jikdbu li Hobbes irridu mhux medalja. Okay? Ir-Re George stess meta tajjilna f'April maġijaw f'Settembru tal-1942, ma tajjilna 15 ta' April 1942. Sena u nofs wara, fit-28 ta' Diċembru tal-1943, ħass mingħajr ma konsulta ma' Maltin xejn, ħass li dal-medalja li ħadd ma impressjona ruħu biha milli jidher, ma kien isemmiha ħadd, rieda fuq il-bandiera. Issa, ir-raġuni li tkun fuq il-bandiera, l-ewwel nett, ma għandux jiddeċiedi sultan barrani. X'impoġġi fuq il-bandiera li ilha għandi mis-seklu 13-12, għatanna l-imdina u għaw iġib ir-ritratti bil-kulur, l-imdina għatanna l-aħmar u l-abjad li kienu veru tal-Normanni, imma mhux tawilna u maqs kien hemm bnadar dak iż-żmien. Sempliċement il-Maltin kienu jaraw l-aħmar u l-abjad fuq l-imdina u qalu mela daw huwa nazzjonal tagħna, għażluh nazzjonali. Mela l-ewwel kellu jażluh il-Maltin. It-tieni, bliema arroganza. Re barrani, vera li għaw his islands kienu, sawa, our Maltese Islands għallilhom, ibba skużi ta' għandi bandiera qadima daqs tad-Danimarka u fl-Ewropa u 5 tal-Medjuevu u Malta kienet waħda minnhom. U inti skużi fottejtili issa, għax di saret bandiera hekk fl-1943. Sawa, issa, għaliex il-George Cross bħala medalja bravi, neħdu għozbieħ, jgħad Santirmu ġo kamra għalih u da u għekkem zonna anke namlu l-monument ħares li il-port il-kbir, ma jimpurtax, affarijiet zbieħ. Ma tpoġġi li fuq il-bandiera hija l-identità, il-passaport tagħna l-kol. Meta l-Prim Ministru, l-President ta' Malta, jew inkella Miss Universe ta' Malta, jew inkella l-futbol, jew kulħadd min imur tarhom fir-ritratti fil-gazzetti, kulħadd bil-bandiera biex nifirħu bil-bandiera tagħna. Għaliex dik il-bandiera bil-fost titfakkar lil kulħadd li din hija l-bandiera ta' dak li kien fuqna tal-kolonjalistana jisimha George Cross. George kien ir-re George, missier ir-reġina Elisabetta. Ta' l-impressjoni li għadna kolonizzati kważi. Li jint ferħan li kont kolonizzat, mela l-kolonializmu huwa kriminali u int ferħan li kont skjaf taħtom. Skużi ta' imbagħad hemm oħra. Ara kemm għandna qaddisina hawnhekk minn San Pietru, Sant'Andru, Sant'Andrija, s-salib ta' Ċesu, slalib għanna kem trita u Malta, għanna slalib ċerti nis fl-autorita u kol kultant li bħajmexxu xtajib kif għadna fuq il-bini. Imma biex naslu salib fuq il-bandira Malta kattoliċissima kellna naslu is-salib tal-kap tal-protestanti. Għax ir-Re George kien Bħalmu Karlu kien il-papa tal-Anglikani. Iba salib tiegħu għamilna. Xej ma jagħmel sens. Malta Kattolika. Xej qas waħda ma jġib tajba istja. Malta Kattolika. Ġifieri tifhimhom inti. Issa biex nurik. Allora se nagħmlu. Imma biex nurik issa. Jiena dort ħafna souvenir shops ta' Sliema u l-Belt. Żomm tieni soluzzjoni. Jiena bniedem prattiku. Ma ħana laqlek tal-George Cross. Mor ta' Sliema u l-Belt. Diversi ħwienet ta' souvenirs u ngħidlu ma nsiblek xi ħaġa tal-George Cross. Xi midaw, xi ġeżirana, souvenir, jew brazza, ma jkollix, rari. Kif tajdlu x'għandek simbolu ta' Malta? Is-salib ta' Tmenponot. Mela allura, il-poplu, meta jmorru jilabu l-futbol? Sawa, meta jmorru jitellaw il-weights? Meta nidħlu fl-Olympic Games? Meta mmorru fl-aqdiet kollha li hawn fid-dinja? Meta nħarsu lejn l-ajruplan tal-Air Malta jalla tibqa' ħajja u naraw id-demb? Sawa,
Meta l-isqof jaqbad il-xismu għaw il-palu jew xinu xajdulu. Kolla bis-salib ta' Malta għedin, l-istess president għandu ġizirana daqs dinja mdendla u kolla salib ta' Malta. Il-poplu salib ta' Malta jrid. Mela, tlaqna?